F'din il-katakezi eżistijaj li hija t-tielet waħda f'dan is-serje tal-4 katakezijiet li qed nagħti bit-tema il-verità teħliskom, bħala parti mit-tiġdid anka tal-ħajja tagħna u l-ħajja lura nisranija tagħna lura anka fil-Knisja. Infakkarkom illi bdejna billi naraw illi Satana huwa giddieb huwa qarrieq li għandu mira li attakka il-moħħ tagħna billi jiżra l-gideb fih għaliex jaf illi permezz tar-raġuni tagħna, tal-mentalità tagħna, tal-fema tagħna aħna nistgħu narfu l-Alla u l-verità li Alla rridna nkunu nafu, u għax jaf illi jekk jaħkem il-moħħ tagħna imbagħad jaqtana minn Alla u jwassalna għall-mewt. Rajna kif l-arma ta' Satana bħala il-giddieb hija il-gidba. U rajna kif Satana ipoġġi il-gidba fil-moħħ tagħna billi l-ewwel jiżranna d-dubju fil-verità tal-kelma, imbagħad jiċħat il-verità tal-kelma tal-Alla, dak li Alla qalilna, imbagħad jibdel il-verità bil-kelma tiegħu, bil-gidba tiegħu. Rajna kif aħna wkoll fid-dialogu bejn Eva u s-serb nistgħu nikkollaboraw anka ma' dal-proċess ta' gidba ta' Satana. Billi innaqsu mill-kelma tal-Alla, nżidu mal-kelma tal-Alla, nibdlu l-kelma tal-Alla, biex imbagħad dak li Alla qalilna dwar il-ħajja tagħna, s-salvazzjoni, żwieġ, familja, eċetera, ma nibqgħux narawh fid-dawl tal-kelma tal-Alla, imma narawh skont x'jaqbel lilna, skont kif jiġbidna, skont kif aħajjarna u skont joġobna. Rajna eżistej mbagħad 7 gidbiet illi Satana jiżra fil-moħħ tagħna. Alla nesjena l-ewwel gidba, meta l-verità hija li Alla ma jinsikx. It-tieni gidba li rajna illi m'għandikx fejn tagħti rasek, meta l-verità hi Ġesu qalilna jew għandi. It-tielet gidba hija illi int mhux ta' min iħobbok, mhux ta' min jixtieqek. Ma jistħoqlokx, meta l-verità hi kif rajna illi Alla jifraħ bik u fil-preżenza tiegħek. Ir-raba gidba li rajna kienet li inti insaf kontroll ta' kollox u kollox jiġri bil-ħila tiegħek, meta l-verità hi li rridu nafdaw f'idejn Alla biex l-affarijiet jirnexxu. Il-ħames gidba li rajna kienet hemm ħafna toroq għal Alla l-importanti tgħix ħajja tajba, meta l-verità hi li Ġesu qalilna jienu triq u l-verità u l-ħajja, ħadd ma jmur il-missier mhux permess tiegħi. Is-sitt gidba li rajna kienet int għandek il-libertà li tażel u tista' ma tażilx ukoll. Meta l-verità hi l-kelma tal-Alla tgħidilna biex nażlu wara min aħna ħanimxu, jekk hux wara Alla jew le. Is-seba' gidba li rajna illi kont tħossok aħjar kieku minn barra tidher bħal xi ħadd ieħor, meta l-verità hi li Alla jħares lejn il-qalb. Illum ser inkomplu eżisti ħanaraw hemm 6 gidbiet oħra illi Satana jipprova idaħħal fil-moħħ tagħna b'diversi modi. Allura ħankomplu issa b'daw il-lista ta' gideb li huma l-gideb komuni li ħafna nies jemnu. Ħankompli not ma li għedna l-aħħar darba waqafna fis-7 gidba, allura din ħatiġi issa 8 gidba. 8 gidba tgħidilna hekk fil-moħħ tagħna. Tħammix twisq. Issa tant fattarta waxxaqta li Alla lilek m'hemmx ċans li jużak u jaċċettak mill-ġdid. Issa wisq maħmux inti. Wisq. Il-verità x'inhi? Isimgħu eżisti. San Pawl meta jindirizza l-komunità tal-Korintin biex jurihom Alla xi ħniena kbira wara magħhom, kif ħalishom minn xiex qalahom, jagħmel lista ta' x'kienu uħud minnhom qabel ma saru nsara. Isimgħuha din lista. Pawlu jgħid hekk l-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 6 minn vers 9 sa vers 11. Ma tafux li l-inġusti ma jirtuwix is-saltna ta' Alla, la titqarqux, la żinja, la l-idolatri, la l-adulteri, la l-effeminati, la min jipprattika l-omosessualità, la l-ħallelin, la r-rejba, la l-skaren, la l-qassisa fuq in-nies, la l-ħattafa ma jirtu s-saltna ta' Alla. U minn dawn kienu xi wħud minnkom.
Imma issa tnaddaftu, tqaddistu, ġejtu ġustifikati fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-Ispirtu ta' Alla tagħna. Mela eżisti hawnhekk Pawlu jagħmel lista ta' persuni x'kienu qabel ma konvertew. Mela anke inti tħossok wieħed minn din il-lista li ħanerġa' naqra u l-lista hija interessanti, maħbubin tiegħi, ma noqgħodux nemmnu li aħna maħmuġin wisq illi Alla ma jistax jużana għaliex forsi rġajna morna lura l-passat tagħna, rġajna żbaljajna. Le l-verità hi li dawn il-kategoriji ta' nies li forsi tħossok waħda minnhom, il-verità hi issa tnaddaftu, tqaddistu, ġejtu ġustifikati fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu fl-Ispirtu ta' Alla tagħna. X'kienet il-lista nerġa' nsemmija? Iż-żinja, l-idolatri, l-adulteri, min jipprattika l-omosessualità, il-ħallelin, ir-rejba, s-sakranazzi, il-qassisa fuq in-nies. Eżisti, anke kinti jerġajt waqajt, il-mulej jerġa' ilek. Temminx il-gidba li jissa tħammiċ wisq u m'hemmx ċans li terġa' tqum. Xi drabi aħna jista' eżisti li nkunu ngħixu ċerta ħajja ħażina, nikkonvertu jgħaddi żmien u nerġgħu naqgħu għalli konna. Temnux il-gidba tax-xitan li jgħidlek li issa wara li għaraft il-Ġesu rġajt waqajt, issa l-mulej diffiċli jerġa' jużak. Le Alla jerġa' jużak qalbi. L-importanti li tindem. Temminx il-kidba li tħammix twiss u Alla ma jistax jużak. Emmen il-verità tal-kelma li Alla jrid inatfek, jrid iqazzek u jagħmlek ġust mill-ġdid. Id-disa gidba li juħud u dina u numru mhux ħażin ta' nies li jemnuha fi żminijietna. Balla f'ħajtek ma tkunx kuntent u f'xi dwejjaq tmur il-qudies. Il-ferħ vera jinsab mingħajru, mhux tajjeb għaddej. Din hija gidba kbira. Il-verità x'inhi? Salm 16 vers 11 jgħidilna hekk: int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm laxqa għal dejjem fl-emintek. Nerġa' naqrah din il-verità. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm laxqa għal dejjem fl-emintek. Eżisti. ċerta persuni ix-xitan ingannhom illi mingħajr Alla jistgħu jkunu kuntenti. Issa mingħajr Alla nistgħu nkunu kuntenti sa ċertu punt. Is-Salm jgħidilna hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Mela eżistijej, hemm ferħ li għandek x'għandek f'ħajtek li jagħmlek kuntent, imma hemm ċertu ferħ li tiwlek Alla biss, il-milja tal-ferħ. Dak li anke Ġesu jgħidilna jiena irrid li l-ferħ tiegħu ikun fina biex il-ferħ tagħna jkun sħiħ. Mela hemm il-ferħ mhux sħiħ u hemm il-ferħ sħiħ. ċerti nies isistijej hemmnu l-gidba tax-xitan illi jaqbillek ma jkollokx l-Alla f'ħajtek, għax ikollok l-Alla f'ħajtek ma tkunx kuntent għax ma tistax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk. Allura Alla u f'xi dwejja din hija l-gidba li hemmnu ċerti nies li jekk ikolli l-Alla f'ħajti jiena ma nkunx kuntent. Il-verità hi li jekk ikollok l-Alla f'ħajtek inti jkollok il-milja tal-ferħ. Inti x'qed tfittex il-ferħ jew bil-milja tal-ferħ? X'tixtieq fil-ħajja tiegħek? Il-ferħ biss tista' tkun f'gidba. Għaliex hemm il-milja tal-ferħ. Dik il-verità. Alla ma jridikx 50%, 100% kuntent. Ix-xitan jridek 50%, issa fidejk se tagħżel. L-għaxar gidba eżistijej li uħut minna faċilment jemnu. Alla mhux se jagħtik direzzjoni f'ħajtek, ma jinteressax minnek. Għaddej minn żmien jibes tieħu deċiżjoni, ma taf se taqbad iddeċiedi. U jidħol dal-ħsieb, Alla mhux se jagħtini direzzjoni, niddeċidi jien. Il-verità x'inhi? Il-verità hi xtejt il-kelma t'Alla. Salm 32 vers 8. Nalmek u nurik it-triq li għandek tieħu. Inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Nalmek u nurik it-triq li għandek tieħu,
inwissik unżomm għajnejja fuqek. Din il-verità maħbub intijaj. Il-verità mhijiex illi Alla lilek mhuwiex se jagħti kasek. Il-verità hija li Alla lilek sejjer jurik triq. Mhux se jħallik fit-taħwit, fiċ-ċumma. Temminx li Alla mhux se jagħtik direzzjoni. Ġesu jagħtik id-direzzjoni bil-kelma tiegħu fil-Bibja, imma tkun tafa. Jagħtik id-direzzjoni bit-tagħlim tal-Knisja, imma trid titgħallem. Jagħtik id-direzzjoni permezz tal-aħwa fil-komunità nisranija, imma rridu nisimgħu xulxin. Jagħtik id-direzzjoni permezz tal-Ispirtu Santu, imma rridu nitolbu. Mela Alla jurina triq. Anke jekk inħossuna għaddejjin minn witt mudlam f'ċerti momenti. Ejjew nemmnu fil-kelma, mhux fl-esperjenza. Mhux inħoss, imma xtejt il-kelma t'Alla. Ejjew nemmnu l-verità u mhux il-gideb. Il-11 il-gidba. Illi din eżistijaj naħseb saret waħda mill-iktar gidbiet number one, gidba sfaċċata. Alla jħobbni kif jien, m'hemmx għalfejn nitbiddel biex Alla jħobbni. Hija vera. Din hija gidba fina, għax Alla jħobbok kif int. U anke jekk ma titbiddilx ukoll iħobbok, imma l-verità sħiħa hija li Alla jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Jekk tibqa' kif int, ma jonqos xejn mill-imħabba tiegħu għalik, għax l-imħabba tal hija perfetta. Imma eżistijaj, ma nistgħux aħna nemmnu din il-gidba li għax Alla jħobbna m'hemmx għalfejn nikkonvertu. Hija gidba. Isimgħu Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 8 minn vers 10 sa 11 jgħidilna. Meta qabdu dik il-mara fl-adulterju fil-fatt. Dawn fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, għalilha Ġesu. Millum il-qudiem mur u tidnib xi żjed. Mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Mela Ġesu aċċetta iva, ħafrila iva, ħabba iva, ma qalilix ibqa' kif int, le, Alla tbiddelta. Mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Aħna eżistielhom il-ġurnata ħafna nies waqgħu f'din il-gidba. Alla li jħobbni jaċċettani ma jkundannanix. M'hemmx mela nibqa' kif jien, le. Alla jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Mur u mill-qudiem tidnib xi żjed. Jekk int qed tgħix f'din il-gidba li taċċetta ħewwija mulej jaħfirli allura tipo m'hemmx għalfejn nitbiddel. Qiegħed f'gidba serja ħalbib. Qiegħed f'gidba serja qalbi. Eżistijin noqogħdu attenti minn dal-gideb ta' żminijietna li jaħkem il-moħħ tagħna, li jaħkem il-mentalità tagħna, li jaħkem il-ħsibijiet tagħna. Tant persuni eżistijaj iva iridu l-Alla u d-dnub fl-istess ħin, iridu l-Alla u x-xitan fl-istess ħin. Issa mhux qed nitkellem mid-djufija umana tali aħna l-kol kemm aħna nistgħu nerġgħu naqgħu anke meta nippruvaw nitbidlu, qed nitkellem imma minn filosofija ta' ħajja, minn ħsieb, minn mentalità, mill-mod kif nirraġunaw. L-idea li Alla jaċċettani kif jien u nibqa' hekk. Le maħbubin tiegħi, din hija gidba. Il-verità u l-imħabba ma nistgħux niddivorzjawhom minn xulxin. Alla jħobbok, imma Alla huwa fil-verità dak li hu ħażin f'ħajtek se jgħidlek li hu ħażin. Il-qerq ta' din il-gidba li ttina viżjoni żbaljata ta' xi ġifieri Alla jħobbok. Viżjoni żbaljata ta' x'inhi l-imħabba. L-imħabba mhijiex anything goes. Ġesu id-dnub tagħna ħadu bis-serjetà miet għalina fuq is-salib. Aħna ma nistgħux fisem l-imħabba nittolleraw kollox, fisem l-imħabba biex ħadd ma jweġġa il-ħażin ngħidu li hu tajjeb, biex ħadd ma jweġġa biex kulħadd toħossu aċċettat naħbu il-verità ma nistgħux. Anke meta l-verità tweġġa lil min jgħidha u min jismagħha. Il-verità tweġġa għax int meta qed tgħid verità li tweġġa l ħadd ieħor jekk hemm l-imħabba f'qalbek inti tweġġa wkoll.
Il-kelma tal-li xabla bżewġ tixfar biex taqta' fil-predikatur u taqta' f'min jisma' fil-laħam il-ħaj, fil-ġixnaħat imma. Minn fejn toħroġ il-kelma u fejn tidħol il-kelma taqta'. Il-predikatur u min jisma' l-kelma. Imma noqogħdu attenti għaliex qed nibnu kultura, qed nibnu mentalità xi drabi anka fil-Knisja li Alla jħobbni equals illi jiena nista' nibqa' kif jien. Qegħdin indajfu l-Vanġelu, qegħdin indajfu u din hija gidba sfaċċata ta' li qed tidħol fin fil-Knisja. Qegħdin indajfu l-messaġġ ta' Ġesu, il-qawwa tal-Ispirtu Santu li aħna nitbidlu li aħna nikkonvertu meta Ġesu l-ewwel ħaġa li joħroġ xi xandar is-saltna talla edha fostkom indmu u emnu fil-bxara tajba. Hija din l-indima, din il-konverżjoni, din il-bidla. Mhux jilmu li jaċċettani kif jien milli nista' nibqa' kif jien. Ovvjament, il-bidla mhix bil-qawwa tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu. Il-bidla ma ssirx mill-ewwel, il-bidla hija mexja. Fil-bidla naqgħu nqumu, ma jimpurtax. Jien qed nitkellem mill-mentalità li hija ħażina. Il-gidba li m'hemmx għalfejn nitbiddel. Il-verità hija li l-mulej jitlob minni li jiena nitbiddel u l-bidla hija proċess, okej. Imma ma nistgħux nibqgħu nemmnu din il-gidba li għax Alla jħobbni kif jien, allura jien m'hemmx għalfejn nitbiddel. Itnax il-gidba li juħut minna u kol fi żminijietna eżistijaj. U kol fi żminijietna jemnu, jgħiduha. Jien nitlob waħdi m'hemmx għalfejn mur il-Knisja, din hija gidba. Gidba. Għaliex? Għax il-verità mhijiex int x'taħseb int. Il-verità hija x'qalinna Ġesu li qalinna f'Mattew kapitlu 18 vers 20 fejn 2 jew 3 jkunu miġbura fis-smina nkun hemm f'nofshom. Dan huwa d-diskors ta' Ġesu dwar il-Knisja li tinġabar anka flimkien biex titlob u meta qegħdin miġburin flimkien hemm il-preżenza tal-mulej fil-ħajja tagħna. Issa ċertament Ġesu wkoll qalilna biex meta nitolbu aħna neħtlu fil-kamera ta' ġewwa. Sa Mattew kapitlu 6 waħedna. U allura l-gidba fina hawnhekk qiegħda kemm hija fina din il-gidba għaliex taqbadlek parti mill-qalinna l-mulej. Idħol fil-kamra ta' ġewwa waħdek. Imma ma tħallikx tara l-kelma sħiħa li tak il-mulej li ridna nitolbu anka fl-imkien. Ġesu meta l-apostla qalulu għallimna nitolbu, kienet fil-plural bħala komunità. Ġesu ma qallhomx meta titlob missieri li jint fis-smewit, imma qallna meta titolbu fil-plural il-komunità idu missierna. U talba tal-missierni hija talba tal-komunità għax hija kollha kemm huma fil-plural. Allura hemmhekk toħroġ ix-xewqa tal-mulej li ridna nitolbu fl-imkien. Eżistijaj. Ġifieri hija gidba li temmen jiena nitlob waħdi m'hemmx għalfejn imur il-qudies, m'hemmx għalfejn imur il-Knisja. Din Alla li qed toħloq int. Dan huwa gideb li qed temnu int. Imma din mhix il-verità li l-mulej irid. Issa inti ħatibqa' fil-gidba? Għalhekk qed nagħtu dal-katekeżijiet eżistijaj. Il-verità teħlisna. Jew ħanibqu fil-gideb, jew se nfiequ mill-gideb bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u nkunu nistgħu anka nersqu lejn il-verità li l-mulej irid jurina. It-13 il-gidba li anka uħut minna eżistijaj ukoll waqgħu fiha fi żminijietna. Jiena nqerm Alla, m'hemmx għalfejn mur għand is-saċerdot, dak mhux bniedem bħali. Ja gidba eżistijaj. Għax il-verità x'inhija? Il-verità hi dak li qalinna Ġesu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 20, vers 23. Meta lill-apostli wara li jagħtihom l-Ispirtu Santu allura l-qawwa biex jaqdu l-missjoni tagħhom jgħidilhom dawk li taħfrulhom intom allura l-apostli, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Issa tista' tgħid jien ma naqbilx ma' Ġesu li jagħmel din ħaġa. Imma kinti dixxipu tal-mulej tittilqa' dak kollu. Marija fit-tiġ ta' Kana qaltilna għamlu dak kollu li jgħidilkom hu, mhux dak li jaqblilkom milli jgħidilkom hu, dak li tifhmu milli jgħidilkom hu, dak li joġobkom li jgħidilkom hu, dak li il-maġġoranza jaqblu ma dak li qalilna hu. Marija qaltilna għamlu dak kollu li jgħidilkom hu. Imma ħoft minna jemnu din il-gidba li jiena nqer nitlob maħfra l-Alla. M'hemmx għalfejn ma nitsaċerdot, m'hemmx għalfejn nitlob maħfra fil-Knisja u l-Knisja sa il-verità eżistijaj.
hija li l-Mulej jrid jaħfrilna permezz tal-Knisja għaliex għax id-dnub mhux biss offiża lill-Alla, imma dnub anka inaqqas idajjef fil-qdusija tar-relazzjonijiet ta' bejnietna bħala nsara. U allura aħna rridu nitolbu maħfra mhux biss lill-Alla imma lill-Knisja, lill-komunità, għax id-dnub għandu dan l-effett fuq il-komunità wkoll. Is-saċerdot ma jaħfirlikx biss f'isem Alla, imma s-saċerdot jaħfirlek ukoll f'isem il-komunità Nisranija. Eżistijaj dawn huma wħud mill-gideb ċertament nistgħu nagħmlu lista itwal u kull wieħed waħda minna jista' jagħmel il-lista tiegħu fil-ħajja tiegħu x'jistgħu jkunu dawn il-gideb. Jiena qsamt magħkom dawn il-gideb fl-opinjoni tiegħi huma l-iktar gideb komuni illi fi żminijietna aħna faċilment nemnu. Nirrealizzaw li dawn huma gideb ta' Satana. U Ġesu ġie biex jurina l-verità u bil-verità tiegħu lilna irid jaħlisna, irid jagħtina l-libertà. Issa l-għażla f'idejna. Jekk aħna hux ħanejxu fil-gideb jew aħna kux ħanejxu fil-verità. Min twilet mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu ma jridx aktar il-gidba f'ħajtu imma jrid il-verità. Ġesu qal min ħobb il-verità jisma' leħni. Hija ibsa li tirrealizza xi drabi li ilek tisma' l-gideb, temmen il-gideb u tgħix fil-gideb. Imma Ġesu mill-lum il-qudiem iridek tisma' il-verità, temmen il-verità u tgħix il-verità. Ġesu irid jiltaqa' miegħek, iridek tiltaqa' miegħu, ħalli jfejqek mill-gideb u jagħtik il-verità sħiħa.